كولا. الليل الطيب نلقاكم على البروغرام يهور عندي شنيت ميان راتسو باردي نلقاكم ناتورالمنت على البروغرام امبالات نفكركم تستاو السيقو دان البروغرام بديفرسي مود السيقوه ناتورالمنت برمت ستا تلفزيون ست ستاكم تستاو برو تزاو كل ستريمينج فوق tvm.com.mt تستاو تكومونيكاو معنا برمت ستا الفيسبوك فوق الباجنة تانا عندي شنيت tvm تستاو تباتونا ايميل فوق عندي شنيت at tvm.com.mt وتستاو كل تباتونا مساج ونكلا تشمبلونا فوق الموبايل 7 9 6 5 5 5 5 7. دان الدتالي كلها يكونوا قد يهرجوا ماتول البروغرام بيش انتكم يقولكم الكمدة كلها بيش تكومونيكاو معنا. لو قبل كلش سنعمل كونتات مع البريسيدنت مالتا مع الاتشلنسة تيو البريسيدنت مالتا دكتور جورجيا بيلا بحالسة ايات لندرا بحال كل سنة فتيد زمين بيش نيتك قبل ما تبدا الكامبانيا لحار تفا الكامبانيا تالسترينا البريسيدنت امور لندرا بيش يعمل الفيستا تيو للديفرسي نسمك وعند للبريسيدنت بروبيو فوق اللينيا وينا نوغرالو لو لقبل كلوش الليل التايب الليل التايب دكتور اندرو اتصفاردي ونسلمو كل التلسبتاتوري مالتين وعوشين نتاما اللي تنسبو تايبين في الانجلترا ام البارت ام الشتا ام الريخ ام انصمة ام اندش دوبيو اللي دموش توقفكم من داك لي انتكم بيش نايتك مورتو بيش تعملو امك ازاتامنت احنا عنا البروغرام تانا اللوم نايت الفريتا كنت جورناتا سبيها الكاسحة ناتورالمنت دايم تا لندرا اما عنا البروغرام جبري لترالمنت نزورو من سارة ليهور هلو ريكتر نكونو فوق جوا من اللي فوق برا اه شنو الاسكوب تا دين المورة اللي تعملو كل سنة بريسيدنت لو النت فيها ديفيرسي سكوبيت certament اللي نلتاو مال باتينتي تانا مالتين وواوتين اللي يكونوا ريكوبراتي او نيك لستاريت جوا لندرا الدربة وكل تمروا اكتر تار مطول دين الجمان كلين اوكسفورد وكل الاسكوب هو برا اللي ننزورهم نلتاو وكل مع الفاميلياري تاعهم ونروهم وكل احنا السابورت تاعنا مش بس بيرسوناليتي تاعنا تمرتي ماغريت وينا والستاف تي اي زاير تي اي ما وكل قسم البوبلو مالتي اللي احنا ما يقعدوش ينكوتاو فوق كستانيات فينانسياري ما ياخدو خسيت الكورة تاعهم صحتهم لا فريت لوهرا وما فريت سكونداري اليوم دوك يريدو ياخدو خسيبهم احنا من جنروزيتا تاع البوبلو مالتي واوتشي من بعد ام سكوبيهور اللي زلوبا دان طول سنين طول دال 5 سنين بر اسامبيو اللوم انكي كنا مور فيلد الستار تاع العينين اللوم يدراونا يستناونا اللي مروا وصولتو ناتورالمنت اللي مور كاب تا ستار جو ستار ازول الباتينتي تياو بر ما يسوا دينو كل اللي تبني ريلازيوني قوية بين البروفيسيونيست اللي يكوراو للباتينتي تا انا مروا امك كومو كل دانوزيوني قوية وكل من الاسترينا ريكونوشمنت وابريسامنت الشغل كله اللي عملوا مع الباتينت تاعنا وديك هي شي حاجه اللي فيرامنت يابريساوا انا فورس ما عنديش ليديا مالتا الاستاريه تاعونك هل كان مو ما فوق للنيتشيس اما بعد كلهم هفنا كاريتا اكتيفيتايت تا كاريتا اللورا يرتيفو دوناسيونيت وديك يابريساوا هفنا وما ان بعد كنا لقات مع البروفيسوري اللي يغوط منهم وكل يجو مالتا eventualment هكا مالتا نلتقى معهم ينا و per esempio ندسكوتو معهم كيف كنا بروبيو البيرة انكا waiting list تا باتينتي تانا اللي يريدو يتلقوا من مالتا وقت يستنوا اللي يعملوا ترابيانتي تارين تالفويت و تالكليوي جبيري انكا باش ناقصوا الويتنج ليست تاعنا تا فين جبيري اللي تبني دار رابورت ما داون الناس
Ija xaħġa verament tajba. Bħala għada, namlu kol riċeviment għal-jom dawn in-nies, anki għat-tobba unek li għaw, li jaħdmu fl-isparijiet, ta' għanna l-familjari u koll li kunu edina unek, allura fija kifet najlek diversi skopijiet. Ina, jinn ringrazzjak, nawguralkom il-ħidma nafli bħalissa għandkom propju edin deħlin għall-attività oħra, parti mill-programm, il-programm allura ma reċenti li fkom iżiet, jina nirringrazzjakom, nawguralkom, a parti jek jina nitolbu kissa li wkoll għas-Sinjura Bela u għat-tim kollu li għandkom ma'kom jakkumpanjakom. Grazie. Ringrazio l'ILEC, dottor Azzopardi, i telespettatori tiegħek u nieħu dell'opportunità wkoll e la lista wkoll possibbli grazie al ġenerosità tagħna l-Maltinu Rawxin, partikolarment dall'attivitajiet li għan qegħdin intallgħu wkoll Prisrina. Grazie ħafna. Grazie ħafna, nirringrazzjak. Fil-fatt għandi x'ngħid ma jafx hawnhekk, għandi x'ngħid se jagħmel żewġ affarijiet, l-ewwel ħaġa ser ikun Londra wkoll qed isegwi propju dak li qed jagħmel il-President ta' Malta f'din il-mawra u apparti hekk se jkun hemm programmi dedikat propju għal din l-attività wkoll u anke biex ngħid hekk il-kuntest aktar wiesa tal-President. Intant jiena ngħaddi għal xi ħaġa oħra issa, ngħaddi għal biex inlaqgħakom ma' ħabiba tiegħi. Ħabiba ta' ħafna nies, Yvonne Arqueros Ebejjer. Yvonne hija għalliema tad-drama, hija personalità fit-teatru tajjeb, hija persuna li kienet involuta fil-politika, sa sija kux ser tibqa' tkun involuta. Però inti għaddejt minn turbolenza mhux żgħira, għaddejt minn sfida kbira. Però inti darba qed Ek fu, ek għat il-su il-motto u tijak huwa il-passjoni, il-paċenzja u l-perseveranza. Eżatt, eżatt. X'ġara, Yvonne? Ġara li kont mort nagħmel smear test. Ta' rutina, il-gynecologist normalment jiċċekkjawlek il-breast ukoll is-sider, ċekkjat li sidri qalt li okej, jidher tajjeb qalt li ma toqgħodx fuq ibis, qalt li mur għamel memogram, għamel ultrascan. Jien qed lajva u ma tajtx każ u mort holiday minn flok. Kemm ilu da? Dan ilu sena u erba' xhur sena. Imma bħala ħafna nies għad it will never happen to me. Qed iva sombat nagħmlu. Mbagħad wara li ġejt mort nagħmlu u il-radiologist għalli għaw xaħġa għalli aħjar tagħmel biopsi u mill-biopsi ħareġ li kien cancer. Mbagħad minn hemm tibda l-battikata kollha. Il-vjaġġ kollu. Il-vjaġġ ġifieri mbagħad kelli l-ewwel operation u kien żgħir ħafna u kien taħt l-idejn allura mal-ewwel ħadu l-lymph nodes, wara l-ewwel operazzjoni kellhom jerġgħu lit-tieni operazzjoni. Mbagħad kelli l-kimo, kelli r-radio, kelli fizjo u issa qiegħda. Anke tajt. Għalġiltilna bil-beċċa taxxa. Però inti naf li batejt ħafna. Bil-fors. Ġifieri l-iktar spallejk batejt ħafna. L-iktar li batejt kien waqt il-kimo, l-aħħar 3 cycles tal-kimoterapi għax kont imur darba fit-tliet ġimgħat u l-ewwel 3 cycles kienu so-so, kont nagħmel 10 days mhux ġewwa u mbagħad kont il-kimo. 3 cycles biex tieħu trattament tal toħod il-mediċina. Tgħaddi ġimgħa jew ġimgħatejn fil-każ tiegħek tliet ġimgħat. Tliet ġimgħat, aha. Mbagħad timur għal huwa parti mill-programm tal-tal. Huwa parti mill-programm. Imma l-aħħar 3 cycles kienu tal-waħx għalija. Għax affettwali l-għadam u konti nkunu ġewwa ħafna. Is-side effect tal-ki, ovvjament il-kimo naħseb it's toxins u m'hemmx tagħmel fil-ġisem bil-fors se jkollhom dal-effett. Għalkemm irrid ngħid ma rridx inbeżża nies, hawn min jieħu l-kimo u he's fine, jiġifieri jkollu ftit dardir u jmexxi. Jiena ma nsertalix hekk, insertali u ġieħ qawwi. X'kienu f'dak il-mument Ġifieri, x'kienu l-aħħar x'jaħdem minn moħħok? Ġifieri, meta inti tmur għand tabib u jgħidlek isma' għandna dil problema u inti persuna brava ħafna f'kuntatt man-nies kontinu, ġifieri l-qampina mill-ewwel iddoq, mhux iddoq, iċ-ċempel bil-qawwi. X'jaħdem minn moħħok?
Wan man isniġ brava ħafna u t-tininis. T-tininis kif għalli għanda cancer. He was very direct. Kif għandu jkun imma? Iva, għalli you have a cancer. Għatlu, ok, memx tamel. Għalli xsa namel, għatlu biex inwaqfu, jow naraw x-nistu namlu. Għalli, this is a disease, don't worry. Għatlu, għalli xsa namlu. Għalli xsa namlu operation, għalli u għalli and you'll be ok. Imma, li ġrali, għax jina u koll it-tardjajt, ma morċ namel l-scan. Fil-ħin, namel ħafna enfasi. Ġi kiku sar l-scan? Qabel, u l-memogram qabel, kienet tkun ħafna iktar faċli għalija, għax kont immur, kienu jneħu li it-tumur, il-malignant tumor, u jagħmlu li radiotherapy wara. Għax il-radiotherapy ma jkunx daqshekk? No, il-radiotherapy anki li ġieni ħażin imma m'hemmx tagħmel għax inħeraqt konni. Normalment il-kull minn saqsejt ma nħaraqx. Jiena imma spiċċajt isni San Pawli dimolli għad l-ġimgħat. Ġifir dik li ninsistu bekk edaw illum għax litteralment m'għandix ħabti inkun qudiem kamera nixtieq inqod kwieta u nistaħba. Imma qed ngħid forsi jekk niġi hawn ikun hawn imqar mara waħda li tismana u tmur tagħmel memogram u tmur tagħmel scan għax meta tħallis żmien. Għaliex nagħmlu dawn id-deċiżjonijiet aħna illi ninjuraw xi ħaġa li nafu fuqha għax jekk ma nafux fuqha għaliex in-nies għandhom dan il-vizzju donnu li. Ma nafx. Ħafna min-nies jgħidu lek ma rridx inkun naf. Imma il-ħaġejt kun taf iva jew le, il-cancer hekk qiegħed hemmhekk, eventually se joqtlok. M'hemmx ġifieri. Taf il-lifestyle li jgħod. Jiena jien ngħid li jien saqsejt fil-familja ħadqat ma kellu cancer, kont l-ewwel waħda. Allura nassumi li kelli stress peress li jiena kont il-laħaq ma' tfal, ma' xogħol, mal-politika, mal-università, ma' kollox insomma. Taħseb li dak affettwa? Ħafna. Imma kellu jiġri wkoll, għax hawn minn jgħidlek ipejjeb ġiex pakketti sigaretti u ma jaqbdux lung cancer. Taf x'irid ngħid, ġifieri. Interessanti dali qed tgħid inti huwa konsistenti ħafna ma' dak li ma' litra li kienet kitbet Nirvana fejn qalet isma' ħodwa take life easy. Take life easy. Ġifieri, take life easy ma jfissirx ma nagħmlu xejn jew noqogħdu fimt fil-pjazza ta' raħal induru mal-dawra mal-ħwienet, imma jfisser illi nagħtu bilanċ, nikolna bilanċ. Eżatt, ikolna bilanċ. Jiena ma tantx kelli bilanċ. Żbilanċ. Żbilanċ kelli, imma dik hija l-lezzjoni li tallimt. Il-natura stess qalt li slow down u issa tallimt il-lezzjoni ġifieri. U se nobdi, I am slowing down sissa. Evon, kien hemm xi ħaġa partikolari waqt din il-waqt l-esperjenza li kienet tittikak, mhux jiġifieri fil-kondizzjoni forsi persa imma li kienet tittikak iktar minn ħaġa oħra, xi ħaġa li ma stajtx tagħmel iktar, xi ħaġa li bidlitek b'xi mod jew. Ma stajtx nagħmel ħafna affarijiet, ġifieri għax ġieli laqas kelli saħħa noħroġ mis-sodda mill-kemm immur sal-bathroom. Imma l-iktar dejjem kont kelli ħaġa f'moħħi, dejjem kont ngħid sakemm inkun nista' nanna t-tifel iż-żejr qabel ma jmur l-iskola kuntenta. Kienet biżejjed. Kien hemm ġranet li laqas dik, imma ma stajt nagħmel noħroġ mis-sodda nanqu. Imma il-ħajja mbagħad ittilek mod ieħor kien iqum dejjem ngħidha kien jagħmel il-lunch, kien jiġi jbusni, kien jgħidli ser mami, kont ngħidlu nħobbok qalbi. Kien imur l-iskola. Kien jinġektjak bl-enerġija. Eħa, yes. Affarijiet bażiċi ma stajtx tagħmel, ma stajtx mur naf passiġġata jew ma stajtx. Fl-aħħar tliet cycles biex inkun qed kollox. Kienu diffiċli ħafna lija. Imma m'hemmx tagħmel. Kont qed naqra kien hemm wieħed ġurnalist ġej fil-Vassallo kiteb dwar tgħidli fiex se tmur, I am going into a tangent. Kiteb dwar cannabis weed oil li sabu li qed jgħin għall-cancer flok il-kimo. Nispera li ġifiri ekka u xi alternattiva oħra għal min għandu bżonn, they should investigate ħasra jekk verament taw xi ħaġa oħra u m'aħniex nagħmlu użu minnha. Evon, waħda mill-challenges li kollhom persuni li għamlu trattament aggressiv kbir tal-kimo hija l-immaġini tagħhom kif ħossuhom li qed jidruma. Kienet ixju, kienet ċaġa li pezzate, għax nisma ħafna, iju għadijt liktar li dejqet, nidik liktar li, bat għat qis
kollox tibda tgħid għaliex. Wara l-ewwel cyclar tibda tmiss xagħarek u tibda tiġi f'idejk u tibda taqa'. Allura jien qed okej lovely, hemm żolli nagħmel xi ħaġa s-soltu tiegħek bagħtu qaxxart xagħri. U niftakar kif daħal it-tifel mill-iskola ħares lejja, qalli ara mamma laqas għaraftek u kienet l-ewwel qata qed it-tifel tiegħi stess mhux qed jarafni. Imma u laqsi ma kont naraf li nnifsi nħares li l-mera kważi identity crisis ikollok u tgħid dik jien minn xahar twil. Għax x'issimbolizza dak u kif qed tħares lejk il-xahar twil u f'daqgħa waħda issibek totalment bla xahar, jiġifieri. Imma m'hemmx tagħmel, għaddejna minnha wkoll u tantu hekk xrajt parrokka, xrajt snejn. Imma jibdu jdejquk ukoll il-parrokk għax sħana fis-sajf. U allura qed okej, inneħu l-parrokka u noqogħdu b'xahar naqas issa jitwal ukoll. Dik kienet oġġett naħseb. Kull ħaġa u kull proċess huwa proċess diffiċli, jiġri kull xi ħaġa li qed tiġri trid tikkumbatti għaliha. M'hemm xi ħaġa. Inti kkumbattejt il-ħin kollu, kont tikkumbatti l-ħin kollu. Iva, m'hemmx xi ħaġa li tgħid waqt il-kanser kienet faċli, ma teżistix. Imma ikolli ngħid li ma kull fejn issejt sibt anġli għax jekk Mater Dei kelli breast surgeon eċċezzjonali. Jekk kelli bżonn portaket il-kardiosurgeon eċċezzjonali wkoll kien. Għandna servizzi tajbin. Iva, jekk l-onkologist tiegħi, l-onkologu ħan iddiskrivih bl-Ingliż, skużani, he's a God's gift to any cancer patient, Dr. Refalo. Konsens, Nick Refalo. Yes, li jifmek, jissimek. Konferma 100%. Tikkonferma, itik pariri. Kien jihdok individually, jaff kif inu l-karattru tiegħu, allura li probabli l-ħadd ieħor kien jgħidlu leli li kien jgħidli iva x'jaf kif jiena. Jiġifieri anke l-hospice kien jgħin ħafna x'kont immur għar-reflexology hemmhekk. Kullim kien, sal-Parker ta' boffa, għax kien iżom diċuvet tal-karozza. Ejja, kellek, kellek. Għax kont imur waħdi, iva, nkont ngħidlu mhux parking, sar nil-ħin, kien jgħidli tin iċwibet, issa nipparkja ħilek. Vera, u vera tal-Parker, u vera tan-nies li kienu mal-gate. Iva. Illi jagħmlu minn kollox biex jgħidu. Għax hemmhekk hemm diżastru. Jiena. Hemm diżastru, hemmhekk hemm nies li jridu jmorru kuljum per eżempju għar-radjazzjoni, mela inti titmur per eżempju għal-10 tiem jew għal-15 regolarment, jif darbiva u darba li, u m'hemmx fejn tipparkja. U alla ħares m'hemmx dawk iż-żewġ irġiel fil-daħla u anke l-parker vera. Kif ara, kif tmiss l-entrance ta' boffa, issi plangli, mhux nies. Pronti kellek ukoll esperjenza semmi persuna partikolari li nafoħ kollha kemm aħna li kien ta' appoġġ kbir għalik. L-imbwieħed. Qed insemmi qed nagħmel referenza l-Arnold, l-Arnold Cassola. Arnold Cassola baqa' jiġifieri dejjem iċempilli, dejjem baqa' jgħidli ejja noħorġu niklu kont ngħidlu Arnold laqas irid nidher quddiem nies u kien jgħidli wejja ta' tixkas ejja noħorġu jiġifieri he was always present jiġifieri sal-bieraħ stess. U dam sifer, u xorta sifer. Jena nimmera vilja ruħi fik ukoll, mhux qed nipprova nagħmlek xita, ma napprezzaw element fik, li inti f'dak iż-żmien kollu f'dak diffikultajiet kollha, you had a go kif ngħidu bl-Ingliż, ħadd ma' ukoll ma' sistema meta kienu qed jagħtuk l-invalidity pension jew ma nafx kien tissejjaħ li kienet tal- Jiena kif sirt naf li se jkolli bżonn il-kimo u li infirex għall-lymph nodes ma kontx naf li ma punt se nkun. Allura għamilt appointment ma l-Ministru Mary Louise Colleira tista' mur inkellima għax kont applikajt biex nara kif ikun ieħu l-invalidity pension kemm tkun u qaluli 450 euros 450. U jiena taw bis-serjetet jgħidu li rrid nixinu tliet tfal b'erba' 450 euro. U mort inkellem il-Mary Louise Colleira, l-onorevoli, il-ministru, she was very understanding, imma qalt li ma nistu nagħmlu xejn. Mort until perm sec ukoll, u l-istess għal hemm bżonn li titbiddel il-policy, qedtlu jiena naħseb hemm bżonn li xi ħadd jiġi bordi daw tal-menu jew ikollu it-tutors bħal antik jew ikollu il-paga minima tkun qed mhux jiena biss bħala invalidity imma anki
il-disability. Li ddejjaqt li kolla milt appointment ma jinxina nejt kollox. Mux problem. Milt appointment ma l-onorevoli, il-parlamentary secretary, merċi imma għalli inżel customer care. U dik il-mamma mija, suppost qed tisma lill-ċittadin. Imma, illum il-ġurata naħseb se nerġa immur jina kif qed lill-Mary Louise. Jibqa' l-politiku fejk int. Etla, hemm ċans li jiena mhux se jkolli bżonna di l-invalidity pension, etla hemmhekk tinżel sa boffa se tara ħafna nies li qegħdin ibatu u li hemm probably qatt mhuma ser illura x-xogħol. Mhux se jkollhom enerġija wkoll jiġu. Evon, jiena nirringrazzjak. U interessanti għaliex il-panel issa fil-panel se nkunu qed niddiskutu propju l-poter li għandu ċ-ċittadin, jekk għandux poter. Ġiex vera daħħaltna tajjeb fis-suġġett. Imma inti għamilt deċiżjoni kbira wkoll. Inti qatt jiena beħsibni ngħix u ngħix għal ħafna żmien. Eżatt. Jien biħsibni mmut ta' 80 sena. Tajjeb. Jiena nirringrazzjak, grazzi ħafna nawguralek, nirringrazzja wkoll il-familja tiegħek għaliex naturalment ikunu wkoll għexu wkoll din l-esperjenza, nawguralek ukoll għal dażmin li ġej, infakkar lin-nies li min nixtieq ukoll jagħti dawn l-istejjer, jaqsam dawn l-istejjer b'ħafna ġenerożità, jiena nirmeravilja ruħi għax hija ġenerożità kbira biex taqsam storja simili bħal din. Intkom mistidna tagħmlu kuntatt magħna. Għanif u ftit tal-break mbagħad id-diskussjoni tkompli u tkompli bis-saħħa. Bqgħu magħna. Għaxaq Carpets imrieħel miftuħin il-ġurnata kollha. Ta' qalbi. Mayor, quality you trust. The President's Charity Fun Run 2013, il-ħadd l-ewwel ta' Diċembru fl-10 ta' filgħodu, ġirja mill-Palazz ta' Sant'Anton jew mixja minn Santa Venera sal-Palazz il-Belt. Biex toħuż hemm applika fuq is-sit funrun.org.mt jew żur waħda mill-ferat ta' Bunny Bank. Ċempel 21-226-226 biex tikseb aktar tarif dwar dan l-avveniment. The President's Charity Fun Run Bris Listrina 2013. Tinsiġ il-biljetti? Eja, u żewġ biljetti tal-Bingo 75 fejn jiġbor. It's time to bingo! 33 38 Irbaħt, irbaħt! Għadu minn irbaħjien. Bingo 75, kull jum fis 6:15 fil-axija. U issa, euro 20 ċentesmu biss. Tbaxxa bit-tjubija ta' ġbejna friska. Il-ġibnit tal-ħanini huma kollha magħmula bħalib ippastorizzat għal aktar iġene. Għażel bejn it-toma ta' ġbejna bil-ħalib tal-baqra u dik tradizzjonali tal-ħalib tan-naċċ, ippreżentati f'pakketti speċjali ta' 6 jew ta' 0 ġibniet għal iżjed konvenjenza. Ħanini, a tribute to Gozo Dairy Heritage. Tanti felici, gente attiva. Il miglior modo di affrontare la vita è con il sorriso. Di quelli che vengono da dentro. Per questo l'importante è star bene qui. Certo, ma con l'età devo stare più attento a quello che mangio, altrimenti il mio corpo me lo ricorda. La mia ricetta, Activia di Danone. E in più Activia contiene il Bifidus Actiregularis che favorisce l'equilibrio della flora intestinale. E la cosa più importante è che Activia ti fa stare bene dentro. E se la tua pancia sorride, sorridi anche tu. Pance felici, gente Activia. Hey there, yes you, all of you. Did you know that Morningstar is one of the world's leading independent research firms, providing analysis on thousands of stocks, bonds and investment funds globally? At www.medbank.com.mt, we have partnered with Morningstar to provide you with access to all this information, and it's for free. The analysis supports the portfolios we create for you, the stocks we recommend, and the bonds we think are suitable for you. But it's all there for you to use to make your own investments and build your own portfolio. Visit us at www.medbank.com.mt, Mediterranean Bank. We believe in transparency. We believe in building your financial future. Ta-da. Ta-qalbi. Mayor, quality you trust. Il-ħabs jiet ikun post ta' riabilitazzjoni vera jew faċilità korrettiva għall-isem biss. X'jiġri wara l-ħitan olja f'kordin? Kif qed taħdem il-perol?
Eddin natu li l-prigjonieri ċansi jħor biex jintegraw fis-soċjetà, disset ifittex tweġiba għada l-ħamis fil-ħamsa neqsin kwart ta' filgħaxija fuq Television Malta, b'repetizzjoni fl-10 kwart fuq TVM2. Nilqakom għal din it-tieni parti tal-programm, nirringrazzja għal darba oħra Livon. Infakkarkom li tistgħu tagħmlu kuntatt magħna, tagħmlu kuntatt magħna permezz tal-Facebook u se jkunu qed jitlgħu taħt l-indirizz tagħna għandix ngħid TVM. Se jkollna l-email address biex tagħmlu kuntatt hemm il-mobile 796555779965557 li użawhom daw biex twasluna l-istejjer tagħkom, twasluna l-ilmenti l-idejat tagħkom kemm bħala feedback għall-programm u kemm anke x'. Staw inkunu għed nindiskutu. Jina, issa mija għandi tlet ħbib oħra, għandi l-professur Joe Friggeri, għandi l-Pepe Azzopardi, prezentatur u ġurnalist ta' ċerabank, u għandi l-Jean-Pierre Sammut li huwa opinjonista, u maħom jina nixtieq nagħmel din mistoqsija. Jekk il-poplu huwiex f'kontroll fil-ħajja tiegħu, għaw hekk il-poplu fil-ċittadin, jom kellha il-poplu huwiex pupazz, il-poplu huwiex immanipulat. Professur Friggeri, x'taħseb? Imma manipulat minn min, preċiżament? Ma naf, xo, jen. Għandi l-idea tiegħi minn min jista' jkun immanipulat, jista' jkun immanipulat mill-politiċi, jista' jkun immanipulat mill-medja, jista' jkun manipulat mill-sistema ekonomika, jien naf hemm diversi modi. Ok, mela, aħna nexu f'soċjetà demokratika u naturalment waħda mill-vantaġġi ta' soċjetà demokratika hija li l-poplu almenu f'ċerti waqtiet importanti tal-ħajtu irid jagħmel ċerti għażliet anki fil-politika. Naturalment irid jagħmel għażliet anki fil-ħajja komuni, fil-ħajja ordinarja. Aħna din l-idea li nexu iżolati mid-dinja, isna gżira li ma tmisma xejn, dina qatt ma tista' sibha mkien. U naħseb anki l-idea li aħna l-ħsibijiet tagħna jiġu dejjem minn ġo moħħna, anki dik irridu nippruvaw ninsew, għaliex aħna dejjem influwenzati miċ-ċirkostanzi li nsibu ruħna fihom. Jiena dejjem ngħidilhom l-istudenti l-università kieku twelidna mit mil l-isfel minn fej qegħdin. Kulluna differenti. Persuni differenti. Jiġri l-ambjent dejjem se jinfluwenzak. Issa, s'intendi, jekk nitkellmu fuq is-sistema politika, aħna għandna l-vantaġġ li għandna dik is-sistema li Churchill sejħilha l-ar sistema politika possibbli bl-eċċezzjoni tal-oħrajn kollha. Jiġifieri, mhijiex sistema perfetta, imma li għall-inqas jien ngħidu kull 4-5 snin f'dik li nistgħu nsejħula l-makropolitika, aħna nistgħu nagħmlu għażla. U hemmhekk aħna rridu nagħżlu lill-politiku u l-politiku jrid joqgħod dejjem għall-ġudizzju tal-poplu. Issa, f'dik li hija makropolitika. Fl-affarijiet li huma mikropolitiċi, jiġifieri l-politika fuq livelli żgħar, fuq livelli x'kien, jien naħseb li hemmhekk nistgħu nimxu iżjed il-quddiem, nistgħu nagħmlu progress. Ħal naraw, Pep, għanieħdu l-ewwel idea ġenerali, Pep, inti taħseb li n-nies huma f'kontroll? Jew le? Jiena li xtieq ngħidlek illi pereżempju issa f'dal-mument li qed nitkellmu għadu kif ħareġet l-aħbar illi Norman Vella illi nhar il-ħadd kien arrestat u nafu l-istorja insomma, eċetera, għadu kif ħarġet l-aħbar illi il-maġistrat ma sabet l-ebda ħaġa ħażina li se tagħmel. U dan xamel mar il-qorti u l-qorti tagħtu raġun. U l-iPad u l-iPhone sejtulhom lura. Għandu x'jaqsam ħafna ma dali qed niddiskutu għaliex turi li persuna imini u minu f'Malta għandu dritt jew għandha dritt illi tmur u tiġġieled għad drittijiet. Għax kont tiflaħ tħallas l-avukati ma wkoll. Mu vera xejn għax kont tiflaħ tħallas l-avukati. Dawn qed jeżistu avukati illi dak li jgħidulhom tal-fqar, jiġifieri tista' tuża lilhom. U wkoll għaliex mhux bil-forsi tmur il-qorti biex tiġġieled għal dawn l-affarijiet. Jiġifieri jien ma naħsibx, jiena ngħidlek, jiena biex inkun onest miegħek u xtaqtek noħdu l-opportunità, biex inkun onest miegħek dal-aħħar jiena għaddejt minn dil-fażi dil-ġimgħa proprju fuq il-każ ta' Norman Vella, fejn fuq radios, fuq il-gazzef, fuq da, fuq il-Facebook, fuq da, jgħidu da m'hemmx programm x'ta' xarabank fuq Norman Vella, da għandu sarima, da pupazz dak li kont qed issaqsi inti. Jisaw jien nixtieq nieħu l-opportunità u ngħid. Vera jew? Assolutament mhux vera. Jiena Norman Vella kien il-maniġer tal-programm tagħna, għeċt miegħu għal da snin kollha, u meta ddiskutejnija,
ħassejna illi m'għandniex, għandna konflitt biex naqblu program. U rrid ngħid, għax qed inkun fair, il-PBS laqqas biss qatt indaħlu la qabel u laqqas issa x'nagħmlu jew ma nagħmlux programmi. Jien uħu l-opportunità u koll li nuri solidarjetà ma' Norman Vella hawnhekk fil-programm tiegħek u nħu pjaċir għaliex huwa eżempju ta' kif in-nies għandhom jiġġieldu u ma jkunux pupazzi. Iva. Ġifieri, inti qed tgħid li n-nies mela b'mod ġenerali għandhom kontroll. Se ninsew tikkażar il-nomi, għandhom kontroll. Ninsew il-norma, għax ta' kif ħarġet issa l-aħbar fi program live, għandha toħroġ di l-aħbar. Tajjeb, aħbar oħra kollha niddiskutu hawnhekk. Għax hija aħbar importanti se tagħtu ukoll intuża xarabank biex jiddiskuss, ma naqbilx kompletament fiha. Ma dak suġġett ieħor. Aħna għandna il-poplu. Kien taħseb li kien aħbar importanti, mi se kien diskutajt inti. Il-poplu. M'għandekx dak il-konflitt li għandi jien, per eżempju, imma ma importanti. Il-poplu għandu kontroll. U żgur li għandu kontroll. U meta ngħidu li l-poplu m'għandux kontroll, inkunu qed ngħidulu lill-poplu. Li ma jkollux kontroll, nablu dil propaganda għarriqa li m'għandux kontroll, u żgur li għandu kontroll. Ġifieri, hemm gvern illi b'mod demokratiku kien elett b'36,000 vot. Ġan. Ta' żgur li għandu kontroll. Min bidlu l-gvern? Min bidlu l-gvern? Min biddel il-Prim Ministru? Għandu ħalil ġan. Ġan Pier, għandu? Ħana naqsam il-poplu f'ġiex kategoriji, dawk li għandhom mentalità konservativa u dawk li għandhom mentalità li mhijiex konservativa. Ħalli ma nagħtix labels. Konservativi iżommu ma dak tal-antiki. Tradizzjonalisti. U dawk li mhumiex tradizzjonalisti. Li huma aktar looking forward f'ċerta sens. Progressivi jekk titgħu. Ojja ma biex ma nitkellmu ġbir. F'daw l-aħħar 20, 30, 40 sena kien hawn ħafna konfrontazzjonijiet bejn daw li huma tradizzjonalisti u li mhumiex. Issa il-politiċi għandhom it-tendenza illi jassumu li l-konservativi huma f'numru kbir, mentri l-oħrajn qegħdin f'numru żgħir. U da forsi minħabba illi meta jmurru jitħaltu mal-poplu biex iġibu l-appoġġ, jiltaqgħu iktar ma' dawk tal-ewwel tip milli tat-tieni tip, allura jieħdu din l-impressjoni illi l-miżjieni xaqleb hemm. Allura mbagħad anke l-policies li jipproponu jkunu jaġġavolaw lill-konservativi u mbagħad jinħoloq ċirku vizzjuż fejn nibdew ngħidu. Għaw parti mill-poplu vvantaġġat u parti li. Ażgur, u mbagħad jinħoloq ċirku vizzjuż anzi iktar gravi. Pereżempju, ma tieni eżempji konkreti, ġifieri liema huma l-affarijiet. Pereżempju, il-kwistjoni tad-divorzju issa tiljajn hija sentejn ilu fit-2011. Jiena ngħid illi kien hemm żmien twil fejn dawk li rriduh li mbagħad ir-riżulta li kienu fil-maġġoranza, jiena ngħid li dik il-maġġoranza kienet ilha teżisti, u allura għaliex l-awtoritajiet ta' dak iż-żmien kaxkru saqajhom daqshekk. Għax forsi kienu taħt l-impressjoni li l-poplu ma ridux. Għanihdu dak li ngħidu l-poplu. Mhux id-divorzju bi stada, għax hu l-iktar wieħed faċli. Għanihdu eżempju ta' bread and butter issue. Tajjeb, jiġifieri l-ambjent fejn hix. U aħna rċevejna naturalment irċevejna ritratti, irċevejna nirċevu filmati u għannu l-ukom ritratt. Ta' xaħat li għajtek, dan jgħajt. Jgħajt u sanu l-ukom ritratt. Dan jgħajt illi semmi erja partikolari ġewwa Marsa Skala li qiegħda fistat ħażin, jgħajt ili nitkellem fuqha, ili nirrapporta fuqha, ili nitlob il-kunsill biex jagħmel xi ħaġa fuqha, imma daw ma tawx każi. Imma qed se tngħidu illi Isset najdu, illi għandu dal-programm, baddan il-ritrat, unna ċerta ħed dal-senjur. Li għapa Polonia ġewwa Marsa Skala se jiġi klerjat. Illi dakil xismu saġi moħra ma jkunx għadu hemm. Dak huwa il-poter li għandu l-poplu. U assumi li se jagħtu każ. Se jagħtu każ, żgur se jagħtu każ. Dan huwa każ forsi superfiċjali. Ħammar huwa każ. Ma mhux hekk ikun hemm xi ġurdien hemm ġew taw. Superfiċjali ma mhux f'dak is-sens. Ħan morru għal affarijiet oħrajn. Għandna per eżempju, kawzi fil-qorti, illi il-verdett ta' l-ewwelet ħanzi qabel ma ngħid għall-punt ħa ngħid punt ieħor. Fil-preżent hawn iktar demokrazija fuq il-Facebook milli fl-istituzzjonijiet. Se nagħmlu kuntatt fuq Facebook is more democratic than any other than Maltese institutions. Nagħmlu kuntatt ma' website li jisimha Malta Disastru Totali u għan nitkellmu magħhom. U hemm iktar demokrazija hemm milli fl-istituzzjonijiet. Jista' jkun opportunità biex noqogħdu mparlaw ngemgmu. Però ħa ngħidlek din. Għanna, per eżempju, meta wieħed jara l-verdetti tal-qorti, ħafna minnhom mhumiex popolari ma jgawdux l-appoġġ tal-poplu, imma il-ġudikant jgħidlek la darba l-liġi hi kif inhi,
jien irrid nimxi magħha. Issa, li kieku konna xi pajjiż fundamentalist Iżlamiku fejn il-Koran ma jistax jiġi. Fundamentalizm jista' jkun nisrani wkoll. Wkoll fejn il-Bibja wkoll ma tistax tiġi modifikata, wieħed allura jkollu jaċċetta. Imma meta l-liġi tagħna tinħalaq fil-Parlament, allura meta l-ġudikant jgħidlek li għandu jdeħ marbutin, dak kif isser li qed jgħid il-lieħeq dan huwa r-romet jirrawni l-politiċi. Għaldi tal-qorti m'għandux raġun, m'għandux raġun. Hekk tieħu l-każ pereżempju ta' Holmes, illi nstab ħadd li kellu l-ħaxixa u li weħel 10 snin ħabs. Għaw sentenza sproporzjonata tal-miskija. Jaqas għandi dubju li hija sproporzjonata li twaħlu 10 snin ħabs, imma dal-persuna għamel kampanja. Hemm nies miegħu li għamlu kampanja, spiċċa sar program Time Stock fuq hawnhekk fuq l-istazzjon. Il-membri parlamentari sajdu għal-liġi? Spiċċa kellna segretarju parlamentari Owen Bonici jgħid li jaqbel mad-dikriminazzjoni. Da politiku li għala. Ma mbagħad tresqet fil-parlament il-mozzjoni. Mela l-affarijiet qegħdin jinbidlu. Edin jimbidlu, għalix jem pressjoni, għala n-poplu, muwiex pupazz, u għajam najdulux li ju pupazz, għax jisir pupazz, għax najdulu ekk imma. Prof, għaniħu dil-kuntat li għandi ma Malta Disastru Totali, website, ċa page fuq il-Facebook. Ma bħax taqtek tajdin naftit, il-fema tijak, dwar ir-wol tal-partiti, il-partiti, għandhomx ir-wol li jaġevolaw il-poplu biex ikollu ktar kontroll. Jon kella li jżommu l-poplu mill-li jkollu kontroll, u se jkollna l-deputati mexxejjed jieħdu jagħmlu l-kumment tagħhom. Però għandu minn fuq l-linja għandi lill-persuna u mill-amministraturi ta' Malta Disastru Totali. Nsellem lek. Nsellem lil dan kollha li qegħdin miegħek, nsellem lilek. Grazzi. Kulltaf kolla li jsebu jew jaħdmu mal-pejġ Malta Disastru Totali. Ekko, issa ara, għansaqsik xi ħaġa diretta. Taħseb l ħaġa, ma taħsebx illi t-titlu daqs xej negattiv. Iwa Malta Disastru Totali b'xi ħames exclamation marks jisu għanamlu ċerta Malta Disastru su m'hemmx fejqan. Dak huwa l-iskop ta' dil-pejġ illi Malta m'hemmx fejqan? Le, never judge a book from its cover. Ara. Ġi daqshekk, le, mhix hekk. Jekk tara il-cover tal-page, fil-fattet turuħ bħalissa, tkun taf kemm hija diżastru totali, mara wara l-bib, tikbi fuq il-telefon lir-raġel qiegħed wara l-bib ħajsawwata, u l-bulut li jgħidilha hija mir-rapport. Da biex ngħidu jien, għalitu jekk miserf għalijat Marlin Bitli, membru parlamentari, Marlin Farrugia. Iva, iva. Għana għansaqsik. Għivri fuq din ħaq esklamation mark oħra. Għamlula, għamlula. Għansaqsik, jekk inti li tara kontinwament qed issegwu l-istejjer il-ħin kollu li qed jiġu madwarna, jekk taħsibx li l-poplu huwa f'kontroll għandux vuċi jew le? Mela, il-poplu bħala pupazz nistgħu ngħidu jekk inħarsu lura r-referendum tal-Unjoni Ewropea tad-divorzju u l-elezzjoni dawk jiġu u l-poplu dejjem tkellem. U sabiħ li tara d-demokrazija taħdem. Imma wieħed issa jitkellem dwar manipulazzjoni minn flok pupazz, eżempju jitnaf blogs speċjali fejn jisib ħafna bibeda. Jista' jkun smajna xi tqal fl-omelija tal-griżma ta' tfal. Fej saħal sitra... Xie nisħarġu l-barra? Nisħarġu l-barra. Dikija tip ta' manipolazzjoni. Fej xaħat muxet il-ħaq mal-katekizmu, għalla juża l-ambone biex jinforza iktar il-katekizmu. Jindaf jek tħares lej pajizi joħra l-poplu forsi għandu iktar ħedġa li jisemma leħnu. U ma jibżax. U taħseb li social media qed tikkontribwixxi b'xi mod illi n-nies ikollhom dal-poter? Aħna nirċievu mal-200 messaġġ kuljum privatament fejn in-nies jitolbu isma' żomni anonimu. Illa li mhux jien nagħtaw għall-eżempju xi ħaġa żgħira. Ħalib fil-primarja u jsemmulek l-iskola. Iċ-ċempel ġi l-sib minn jgħidek u jfhemek u ġi l-sib sempliċiment minn jgħidlek. Tal-ħalib hija tal-ħalib ippermetti li jgħixxu wiesa ġifieret non fuq l-elufijiet ta' euro fuq sistema li kienet tapplika l ħafna snin ilu. Imma din għad suġġett li niddiskutu. Ma n-nies iġibu jien m'iniex favur ir-razziżmu, imma n-nies imbagħad minn ikelmet jgħidlek mela. Okej. Refuġjat jieħu pakket ħalib kuljum.
Oh, Ul-grok ta' t-tifelti għaj ħajara zejja. Alright, alright. U jekk hija firxa da' sekwisa għatwa di pretendi li ġebbel skola u jgħidu li no comment. Alright, ok, però nirringrazzja għax ħatna għalix ju li beħsibna nitrattaw ukoll li xju tal-ħali fl-iskejjel jekk għax fadal dal-bżon. Imma dak fi programmi oħra. Nirringrazzja għak nawgura li kun ħeġġeċi l-nies jissegu naturalment il-Facebook page tagħkom, naturalment il-Facebook page tagħkom. Profs, il-politiku x'rwol għandu jkollu f'dan id-dibattitu kollu? U l-partit mod partikolari? Settini ċas ngħid xi ħaġa mat. Iva, mela, naħseb li mingħajr il-politiċi mingħajr il-partiti politiċi ma jistax ikollok demokrazija, jrid minn dik. Vol dire li għandna partiti politiċi illi kważi jagħtu l-impressjoni li dejjem qegħdin min jgħid ħaġa u min jgħid oħra, dik hija essenzjali għad-demokrazija. Il-poplu naturalment iktar ma jkun informat fuq dak li qed jiġri, iktar jista' jagħmel ġudizzju żgur minn dak li qed jagħmel, ċert minn dak li qed jagħmel u naturalment illuminat. Jiġifieri iktar qed jagħmel ġudizzju bil-aħħar. Informat minn minima? Mill-politiku stess? Iktar ma taqra. Iktar ma tifforma ruħek u iktar ma tisma' il-ħna differenti. Jiġifieri bniedem li minn flok li jisma' ampina waħda jisma' tnej, għandu iktar ċans jasal għad-deċiżjoni tiegħu. U din hija ħaġa li għandna ċans nagħmluha. Fejn naf, kultant jgħidulek għax għandek żewġ stazzjonijiet tal-partiti politiċi u dan li tisma' fuq wieħed imbagħad tisma' l-maqlub tiegħu fuq l-ieħor. Imma aħjar tisma' tnej mbagħad tagħmel il-ġudizzju tiegħek milli kollok wieħed itambar u dak biss, jiġifieri għandna ċans f'demokrazija din għandna ċans. Imma naturalment irridu nirriflettu, irridu nisimgħu. Il-politiku r-rwol tiegħu huwa wkoll da. Meta għandek parlament fejn kulħadd jista' jgħid il-fema tiegħu u jiġu biex jagħmlu l-liġijiet, daw il-liġijiet qegħdin jagħmlu. Ħanniħu anara għax dan huwa marbut ukoll ma' dak li għalulna wkoll id-deputati mexi għan nisimgħu x'qalilna dr. Beppe Fenech Adami. Mbagħad iż-żewġ klips se nisimgħu li ħadni ilu fil-qosor ħafna u mbagħad inkomplu niżviluppaw id-diskussjoni tagħna fl-studio. Naħseb in-nies involuti fl-għaża ta' min-imexxi li dan il-pajjiż, naħseb li aħna Malta għandna s-sabiħ tal-politika fis-sens li n-nies jipparteċipaw ħafna fl-elezzjonijiet kemm ġenerali, kemm fuq livell tal-elezzjonijiet Ewropew, kif ukoll f'dak li għandu xi kunsilli lokali. Ġina naħseb li bħala pajjiż għandna livell għoli ta' partiċipazzjoni fl-għaża ta' min-imexxi l-pajjiż u rrid ngħid ukoll li naħseb ukoll hemm numru kbir ta' nies li huma involuti iktar mill fit-tmexxija tal-pajjiż, involuti fi-strutturi tal-pajjiż anke fil-partiti politiċi u jikkontribwixxju għal ġid tal-partit tagħhom ukoll tal dan il-pajjiż. Jiena naħseb li kultant ma jgħidux biżejjed, kultant ma jgħidux biżejjed u kultant minn kelli jgħidu ma jinstemawx biżejjed. Naħseb li ħafna drabi jkun hemm ċerti issues fejn tgħid tippretendi taħseb li ħajkun hemm partiċipazzjoni, ħajkun hemm għajta ikbar minn għata n-nies u ma jkunx hemm, però mbagħad sfortunatament jista' hemm ċirkostanzi fejn minkejja li kien hemm l-għajta tan-nies kien hemm il-min li semma leħnu jkun hemm drabi fejn ma jinstemawx. L-ikbar żball li għamlu nistgħu jagħmlu l-partiti u kien hemm partiti li ġieri jagħmlu dan l-iżball huwa li ma jagħtux leħen lin-nies. Naturalment il-partiti jdu jkunu miftuħin biex jisimgħu in-nies, jidu jisimgħu x'għandhom xi jgħidu n-nies, però mhux ma jridx ikunu populisti. L-ikbar żball li jista' jagħmel partit politiku huwa li jaħseb illi jista' jbih dak kollu li hemm fih biex ikun popolari għal dak il-mument. F'demokrazija inti jkollok il-poplu jiġi gvern biex imexxih għal dik il-leġislatura. Naħseb li dak huwa d-demokrazija, importanti li jkollok li titwetta ir-rida tal-maġġoranza tal-poplu li jagħżel dak il-gvern biex imexxi, però naturalment id-dejjem tirrispetta il-minoranzi. Reazzjoni tagħkom ġa. Dak li kienna li konna qegħdin ngħidu li naħseb li bniedem issa jrid jisma' u jażel u jarbel u mbagħad jiddeċidi fuq dak li jidilu lil aħjar. Il-fatt li aħna għandna parteċipazzjoni qawwija fil-politika jiena sinjal tajjeb. Jiena noddu bħala ħaġa tajba għaliex in-nies qed isegwu dak li qed jiġri. Naturalment il-ġudizzju tagħhom jagħmluh kif jidrilhom huma li hu l-aħjar li jagħmluh. Hemm pajjiżi oħra fejn tant hemm nuqqas ta' partecipazzjoni fil-politika, pereżempju meta jiġu għall-elezzjonijiet tal-ġudizzju. Ġudizzju tajt meta n-nies ma jivvotawx.
ma mhumiex interessati. Le, għaliex inti tista' ma tivvutax għal diversi raġunijiet, inti tista' ma tivvutax għax tajt daw it-tnejn l-istess, allura għax nista' xinu ħroġ nagħmel. Nivvota għal dak u nivvota l-ieħor mhux se tagħmel differenza. Inkella tista' ma tivvutax għax tajt jien f'dan li qed nisma' ma nifhem xejn. Inkella tista' ma tivvutax ukoll għax il-politika ma tinteressakx. Però hemm ħaġa waħda interessanti rridu niftakru fuq il-politika, Andrew. Illi inti tista' tajt il-politika ma tinteressanix. Però qatt ma tista' tgħid il-politika li mhix se tagħmel differenza f'ħajti. Li kont qed ngħid jiena l-ewwel il-punt illi meta niġu biex nieħdu ċerti deċiżjonijiet fil-pajjiż, qed ikun hawn ħafna reazzjonijiet kontra id-deċiżjonijiet ta' ilna sejrin hekk għal daw l-aħħar snin, sewa 20, 30, 40 sena. U allura l-awtoritajiet inkollu iwaħħlu f'xulxin illi jiena ma nistax nieħu deċiżjoni mod ieħor għax għandi idejja marbutin minn xi ħadd ieħor, meta finalment huwa l-poplu li qed jiddeċiedi. Jiġifieri għawdi l-anomalija li jekk il-poplu qed jiddeċiedi. Allura mbagħad kif l-istess poplu ma jaqbilx ma' deċiżjonijiet ta' min jgħid illi kellu jieħu dawk id-deċiżjonijiet għax għandu jdejh marbutin. Ġifri di qegħdin nifhmuha. Għal pereżempju, ċerti verdetti li jinqataw fil-qorti. Il-ġudikanti waħħal fil-liġi għadna kif rajna dan ir-raġel Awċi li waħel 1.7 miljon fuq kulħadd kontri għadin, dan għandna persuna li għadu qed jintriga b'affarijiet li ħadd ma jintriga. Ma dax għandna speċjal ħabs? Le, ma nafx eżatt il-każ fejn wasal, però il-ġudikant kellu jimxi ma guidelines li joħorġu mill-liġi. Ma dak jikkontradixxi ftit dak li qed tgħid, għaliex dan allura l-fatt li aħna qed nitkellmu fuqu, il-fatt li aħna. Aħna hawnhekk m'aħniex fil-Parlament, m'aħniex il-poter eżekuttiv. Ma jgħod xajtin. Billi jgħod nitkellem issa dak li qed ngħid jiena qed titir marrieħ. Ta' għandu fil-Parlament għandu jkun hemm reviżjoni kontinwa tal-liġijiet. Inti kuntent bil-mod kif aħna organizzati bħala pajjiż, Pep. In-nisa għandhom ċans li waslu, ġifieri dak l-ilment żgħir x'kejken fil-ġenb jasal fi għandu jasal għal kulħadd. Qatt ma tista' tkun kuntent għaliex dejjem nistgħu niżviluppaw, però l-internet naħseb ġab rivoluzzjoni. Inti semmi l-iskola bħala importanti wkoll. Ġab l-idea illi inti tista' tmur hemmhekk u tajdak li tridu l-ebda gvern ma jista' jwaqfek. Di ħaġa fenomenali fil-fatt anke meta pruvaw pajjiżi bħal pereżempju l-Eġittu kienu pruvaw waqfu l-internet. X'ġaralhom kien li marru ħażin fl-ekonomija x l-internet sar il-mutur tal u kellhom jerġgħu insija ġifieri. Marbuta ma' dak li kien qed jgħid Peppi. Għandha l-Toni Abela. Għal darba Franz Fanon li kiteb ktieb jismu L-Damne de la Terre, The Wretched of the Earth, il-miskutin tad-dinja. Dakin għalek, u din importanti li nippruvaw nifmu. Fil-qosra, profs, please. Issa, se najt il-sentenza u niqa, Fandru, dina dejjem fil-qosra. Li ikollok stampa ħielsa, tista l-istampa ħielsa, tista tkun tajba u tista tkun ħażina. L-istampa b'sarima, ġifiri l-istampa miex ħielsa, hija dejjem ħażina. L-istampa tajt il-medja. Il-press. Hija dejjem ħażina. U allura din ħaġa li aħna għandna nożżuha illi dak li jkun jista' imur fuq dak l-istazzjoni jgħid kif jaħseb, imur fuq l-ieħor jgħid kif jaħseb, u mbagħad jista' ukoll naturalment hemm id-dmirijiet u r-responsabbiltajiet marbutin ma' dak li aħna nsejħulu x-xandir tal-Istat. Ħalli nieħu l-Dr. Toni Abela, naraw ftit qalilna fuq dan l-aspett naturalment deputat mexej tal-Partit Laburista għall-affarijiet tal-partit. In-nies huma voluti fit-tmexxija tal-pajjiż ħafna aktar minn qabel ħanajdu hekk. M'għadhomx iżolati li darba kull ħames snin isemmgħu leħenhom. Illum bifrekwenza. Tal-elezzjonijiet ġenerali, elezzjonijiet kunsilli lokali u minn żmien għal żmien anke xi referendum, apparti liġijiet ordinarji oħrajn fejn jistgħu resqu l-ilmenti tagħhom u anke jagħmlu suġġerimenti tagħhom, naħseb ħdejn li konna 30 sena ilu iva. In-nies huma aktar jekk ma ngħidux involuti, żgur aktar involuti fit-tmexxija tal-pajjiż. Naħseb in-nies individwalment ma jħossuhomx li dak li qed jgħidu qiegħed jinstema. Jinstemgħu dejjem ħafna aktar qabel elezzjonijiet pereżempju, hemm kulħadd jagħtihom weden. Però jiena naħseb li dak li jgħidu n-nies kollettivament jinfluwenza lil partit u lill-gvern biex jieħu rotta u mhux oħra. Pereżempju, ħa nagħtiha każ ċar, il-kwistjoni ta' divorzju. Kull individwu kellu fema u kien qed jibżgħu li l-fema tiegħu mhux se tasal.
kollettivament permess ta' referendum il-firma kollettiva ta' kulħadd waslet. Jien naħseb il-partiti anke ma jkunux interessati, illum id-dinja ta' tagħti inbidel li bil-fors jgħadu l-għodot lin-nies biex ikun hemm dik li jiena nsejjaħu jew kotba jsejħu demokrazija partiċipattiva. Jien naħseb il-partiti din jifhmu li n-nies mhux qegħdin biex jivvotaw biss, imma biex anke jagħtu s-suġġerimenti u proposti tagħhom. L-istat bil-fors jiddeċidi għan-nies, però l-istat jiddeċidi għan-nies billi jisma' lin-nies u għaliex x'inhu l-interessi tan-nies. Kultant, kull ma jgħidu n-nies, mhux neċessarjament huwa tajba s-soċjetà. Ifakkar in-nies jistgħu jibqgħu jimbagħtu l-messaġġi tagħhom fuq id-diversi mezzi li nsemmulhom u li għaddu minn taħt. Iva. Jien l-ewwel ħaġa li bdejt ngħid għandru kienet li fejn tidħol il-mikropolitika naħseb li qatt baqgħalna. Politika ta' kuljum. Qatt baqgħalna ħafna x'nimxu. Quddiem, pereżempju, jien naħseb li l-kunsilli lokali qatt għandhom ħafna iżjed x'jagħmlu, għandhom jingħataw iktar poter u għandhom għax dawk huma eqreb taċ-ċittadin, dak iċ-ċittadin tistaġeb illum fil-politika lokali ħafna drabi jħossuhom eqreb tal-kunsill lokali għax jafu li jekk għandhom il-ment minn hemm se jisimgħuh. U allura iktar ma jkun hemm deċentralizzazzjoni tal-poter, anke fejn tidħol is-saħħa pereżempju, iċ-ċentri tas-saħħa jiena naħseb li kieku jkunu bħalma kienu l-bereġ fl-antik, fejn f'kull raħal ikollok għall-inqas il-faċilità illi hekk għandek inċident xkejkel u m'għandekx għalfejn tmur dejjem l-isptar, se tonqos dik il-konglomerazzjoni ta' nies li qed jagħmlu dik il-pressjoni kollha fuq l-isptar biex jinqdew. Dr. Tonja Bejla jagħmel aċċennu kollha li xi tal-konsultazzjoni. Ani ħul Perit Karmel Kako Pardon, baċċ taqt reaction tagħkom. Għal din xi tal-konsultazzjoni. Il-konsultazzjoni hija mod ġenwin ta' kif qed insaqsu lin-nies x'għandhom bżonn jew kellha hija mod kif aħna jisu nistaħbew wara il-fatt li mbagħad nagħmlu d-deċiżjoni li jidhrilna. Ħalli nisimgħu l-Perit Kako Pardon. Iva u le, iva fis-sens illi n-nies huma involuti tru rappreżentanza. Imma mbagħad huma involuti wkoll tru laqdiet ambjentali li jsemmgħu leħenhom kontinwament fuq dak li jkun qed jiġri fil-pajjiż. U forsi l-iktar channel li bih in-nies iwasslu leħenhom bejn elezzjoni ġenerali oħra huma permezz ta' laqdiet non-governativi. Il-partiti huma interessati li jagħtu leħen in-nies, però huma interessati sakemm dak il-leħen li kunu huma. Hemm il-partiti politiċi l-kbar qed nirreferi għax fil-fatt il-mod prattiku kif ikun hemm rappreżentanza dejjem iktar aħjar tan-nies huwa kif billi il-Parlament jirrappreżenta l-vuċi tan-nies. U l-Parlament ma jirrappreżentax eżatt il-vuċi tan-nies għax hemm parti mill-leħen tan-nies li mhijiex rappreżentata u dan qed nirreferi għat 2% tan-nies li joġobhom li jagħtu il-vot numru wieħed tagħhom lill-Alternattiva Demokratika. L-issue tal-konsultazzjoni, Ġan. Jekk il-politiċi jridu jkunu jafu x'jaħseb il-poplu, jistgħu jidħlu fuq il-Facebook u jkunu jafu. Ġifieri dana, għażgur, l-Amerikani qed jagħtu demokrazija iktar mill-Maltin stess, għax dak il-Facebook huwa sistema kompletament Amerikana. Hekk mixin l-affarijiet, jiġifieri qed niddependu mill-electronics tal-Amerikani ta' meta toqgħod qis. Aħna l-Maltin m'għandniex il-ħila nikkonsultaw ma' xulxin. Għandniex il-ħila għandna din l-idea illi l-konservattivi qegħdin fil-maġġoranza għaw ċerti idejat li huma untouchable propja pajjiż fundamentalist iżlamiku ilna sejrin hekk għal dawn l-aħħar 40 sena għavolja kellna gvernijiet wieħed wara lieħor wieħed jiftaħar li hu l-paladin tad-demokrazija lieħor ma nafx xi x'kien jiftaħar pajjiż iżlamiku. Pajjiż iżlamiku iżlamiku qed taddi liġi bħalissa illi qiegħda biss f'16-il pajjiż. Fejn żewġ tirġiel jew żewġ nisa jistgħu jagħmlu unjoni ċivili li ngħidilha żwieġ u qed insemmiha diex is-sinjur ta' Malta Diżastru Totali li għandhom sajt interessanti ħafna għamel punt u qal l-isqof kien ġo xi knisja u kien hemm xi nies. Ma naħsibx l-isqof kien. Li telqu l-isqof kien hija. L-isqof kien. L-isqof li wkoll kien f'Xalaba. Awżiljarju. Awżiljarju, l-isqof awżiljarju Monsinjur Scicluna. Li xtaqt ngħid huwa da, illi jien naqbel mal-Unjoni Ċivili, però huwa żball illi nippretendu illi l-isqof ma jitkellimx. Fil-faġġara tkellem u kien hemm min bil-libertà għax hawn il-libertà joħroġ il-barra.
Però sa ma nistawx ngħidu li l-Knisja m'għandix id-dritt u jien ngħid id-dmir illi tgħallem it-tagħlim tagħha li ħares le għax jien nibża xi kultant illi għax qed jgħid konservattivi fil-maġġoranza ma naqbel miegħu xejn assolutament. Anzi, jiena naħseb li kultant l-idea ta' dawn in-nies isna kważi mhux ma rridux nisimgħuhom, laqas intuhom il-permess jgħidhom. Ija, naħseb ħaġa antidemokratika. Il-ħinu li ju, qed jiġru warajja biex nikkonkludi, jiena nirringrazzjakom, grazzi ħafna, jiena nħeġġeġ in-nies biex komplu jiddiskutu jirriflettu fuq dawn l-issues li tfajnilhom propju fuq il-mejda biex huma wkoll jirriflettu jekk osuhom x'li huma fil-kontroll tal-ħajja tagħhom jew f'liema livell huma f'kontroll. Jiena nfakkarkom dan il-programm ikun magħkom bħalhom timim tiem, imma għandix ngħid ikun magħkom ukoll permezz tar-radju fuq Radio Malta nhar isir fid-9 ta' filgħodu, imma matul il-ġimgħa tistgħu tibqgħu tikkomunikaw magħna permezz tal-Facebook, permezz tal-email, permezz tal-mobile u l-SMS. Nsellmilkom inkunu magħkom bħalhom timim tiem. Għandi xi ngħid jirringrazzja lil għax karpi sal-imrieħel. Morgana's party hasn't returned to Camelot. There's no sign of her anywhere. Where's Guinevere? How can I admit that I think about her all the time? Lancelot.